Għaw li telespettaturi tagħna li forsi għadhom kemm inaqdu magħna f'dan il-ħin għaddejjin bil-maratona oħloq bissima, inħeġġeġ li telespettaturi sabiex jaqbdu dak it-telefon u iċemplu. Aħna nieħdu gost li naturalment nisimgħu dak il-ħoss ħlejju tat-telefon, normalment idejjaqna meta jkun hemm inkunu għaddejjin b'xi programm u jkun hemm xi ħoss, imma illum waqt din il-maratona importanti li nkomplu nisimgħu dak il-ħoss tat-telefon biex intom tkomplu tagħtu id-donazzjonijiet. Normalment meta nkunu għaddejjin waqt il-maratona oħloq bissima, tradizzjonalment kien ikollna ħafna varjetà. Il-varjetà tkompli anki waqt il-maratona tagħna illum. Għandna lil Mikela li qiegħda magħna, ħanħalli fidej Mikela biex tagħmlilna appell ħalli anki tkun tista' tħeġġeġ lill-ammiraturi tagħha biex ikunu jistgħu anki jaqbdu dak it-telefon u jċemplu u finalment nisimgħu ftit mużika sabiħa minn għandha. Nsellimlek u nsellem it-telespettaturi kollha. Naturalment ovvjament inħeġġeġ il-telespettaturi kollha biex inċemplu u ngħinu l minnu fil-bżonn u għax aħna ovvjament ma jonqosna xejn xek aħna għandna saqaf taħt rasna, għandna l-ikel, però nibdew naraw il-filmatu tibda tiġi isek qalbek ġunġlina. Tu kemm hu sabiħ li bil-ftit li nistgħu nagħtu għalihom tfisser xi ħaġa kbira ħafna. Allura hija xi ħaġa sabiħa li mill-ftit li nagħtu nistgħu nferħu ħafna nies. U kemm hi xi ħaġa sabiħa li qed tagħti u qed tiġiba ħafna aktar lura. Brava. Sa dan it-tant waqt li Mikela se tkun qiegħda tferraħna bil-mużika tagħha, inħeġġu t-telespettaturi tagħna ikomplu iċemplu dawk in-numri tat-telefon li qed jidhru fuq l-iskrin tat-televiżjoni. Fidejk Mikela. Min wara l-kwinti min jaf x'sar il-perfezzjoni ma teżistix, illużjoni tmerinix ħafna make-up u ippużar f'ritrattu stampi kollox xar nerġa' ntenni għal darba tnejn għax ġismek maqdar għalfejn ħabib mhux kull ma jlef u der temmix biss dak li tara b'għajnejk f'kull xogħol li tagħmel trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Nifsek tħobb il-ħajtek tasal biex twarrab kull intop issa żmien li tqum fuq saqajk ħalli l-passat warajk ħabib mhux kull ma jlef u der temmix biss dak li tara b'għajnejk f'kull xogħol li tagħmel trid taħdem ixxammar suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Il-kontroll hu f'idejk, it-tama int żomm f'għajnejk. Kull għaraf ħassib neħdejk, kull kurrent jiġbidni lejk. Ħabib mhux kull ma jlef, mhux kull ma jlef, temmix biss dak li tara xogħol li tagħmel trid taħdem ixxammar il-kmiem għas-suċċess f'moħħok żomm dan il-kliem. Mhux kull ma jlef temmix biss dak li tara b'għajnejk mhux kull ma jlef u ixxammar il-kmiem f'moħħok żomm dan il-kliem dejjem xammar il-kmiem għas-suċċess. Mux kull ma le u dem